il-grokkijiet għadhom iduru f'rasi. U f'ħalbi toma morra ta' filgħodu. Il-fdal ta' cocktail xorb u cocktail niket. Il-qum, niftakar li tajt li ħesrem u nerġa' ndur biex forsi nerġa' norqod. Ma nafx minn ġejja l-gburija kollha u minn fejn ġejja l-mixja u jifqatja. Ma nafx forsi għawilla kienu xniesek li ħafru li poġew u bnew l-mnajdra. Naf li għajnejk jitxfu l-ek storja twila u jgħatu mit-tkun sens meqjus l-tijaj. Dil-loba xejn ma jiru għaxina. Jek fit, nurik il-pass li sejra ta' Għalissa, waqt li waħd il-dum, plawzen, mal-griż u xita dejja n-niesla tqila, irridek terġa' tiġi taħt idejja biex nerġa' nħossok qisek serb titkawweġ. Għax donnu li surtek delikata. Edem biex taħbil il-lamrażna tiegħek u donnu li l-mossi kollha tiegħek huma ammirati biex jipprovokawni. Ma nafx għalfejn din il-komplikazzjoni dat-telf ta' ħin taqtih il-qalb stennija. Kun naf li ħin m'għandix biex nilgħab miegħek. U jkun aħjar nużah biex naqta' l-fjuri. Kemm trid tista' tkompli taħrab minni? Għax naf li fl-aħħar dejjem tiġi lura.